Fi żmien li ġej se titwessa l-miżura tal-equity sharing ġifieri dik li l-gvern jidħol bisħab ma' xerrej biex jixtri proprjetà. Ħabbar dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela waqt l-attività mtella mill-Partit Laburista sabiex tiċċelebra is-46 anniversarju mill-kisba tal-ħelsien f'pajjiżna. Filwaqt li bħalissa din il-miżura hi miftuħa għal dawk li għandhom minn 30 sena l fuq, din issa se tiġi estiża għal dawk tal-fuq minn 25 sena. Dan fil-waqt li ħabbar li se jiġu mnedija għatta proġetti tal-housing fil-jiem li ġejjin. Fi żmien li ġej se nkunu qegħdin inwessaw il-miżura tal-equity sharing, jiġifieri dik li l-gvern jidħol bisħab max-xerrej biex ikun jista' jixtri proprjetà. Tafu kemm hija skema l għamlet ġid, miżura illi bħalissa hija miftuħa għal dawk li għandhom minn 30 sena il fuq. Issa se nkunu qed inwessowha għal nies li għandhom minn 25 sena l fuq għax irridu iżjed żgħażagħ illi jsiru sidin ta' darhom u rridu niffaċilitawlhom biex ikunu jistgħu jagħmlu dan. Fl-istess waqt, propju fil-jiem illi ġejjin se nkunu qegħdin inniedu diversi proġetti ta' housing affordabbli. Hawnhekk il-Prim Ministru stqar li dan il-gvern jaħsibha differenti dwar in-nefqa tal-armi. Stqar li filwaqt li pajjiżna ma qatx lura meta l-pajjiżi tal-Ewropa rridu jassistu lil pajjiżi milquta mill-gwerra, pajjiżna tas-sem tiegħu dejjem bil-Kostituzzjoni quddiem għajnejh. Hawnhekk il-Prim Ministru stqar li s-sem ta' pajjiżna ma kienx permezz tal-armi jew il-munizzjon iżda bajnuna umanitarja u tamir li jsalva mhux jeqret il-ħajjiet diġà milquta minn din il-gwerra. Dr. Abela żied iħabbar kif fil-jiem li ġejjin pajjiżna se jerġa' jilqa' l-itfal midruba minn Gaza għall-aqwa kura medika f'pajjiżna. Issa aħna nifhmu wkoll li għandek pajjiżi oħrajn, partikolarment madwar l-Ewropa li għandhom ir-realtajiet tagħhom u dak nirrispettawhom. Anke għaliex huma din jirrispettaw ir-realtà tagħna. Aħna għandna il-prijoritajiet tagħna u aħna naħsbuha differenti minn ħaddieħor, minn kull ħaddieħor fuq in-nefqa tal-armi. U ngħid ukoll li meta pajjiżi tal-Ewropa riedu jassistu lil pajjiżi oħrajn li huma milqutin bil-gwerer, aħna xorta ma qadniex lura tajna s-sem tagħna. Però dejjem bil-Kostituzzjoni quddiem għajnejna. Ma tajniex is-sem tagħna bl-armi jew bil-munizzjon tal-qirda, iżda assistejna lil min kellu bżonn bl-għajnuna umanitarja kif ukoll bit-tamir li jsalva u mhux jeqret il-ħajja ta' tant nies li huma milqutin bil-gwerra. Ġibna diġà u fil-jiem li ġejjin se nerġgħu nġibu tfal midruba imweġġejn minn Gaza biex nagħtuhom l-aqwa kura medika ġewwa pajjiżna. Il-Prim Ministru stqar kif kull meta l-moviment tal-ħaddiema kellu jdaħħal ideh fil-but m'għamilx dan biex jixtri l-armi u l-munizzjoni iżda sabiex pajjiżna seta' jkollu l-banek tiegħu u l-ażjendi u entitajiet li jrendu dan sabiex sar investiment f'kull fora u f'kull qasam. U kull meta il-moviment tal-ħaddiema kellu bżonn idaħħal idejh ġewwa l-but u kienu diversi l-okkażjonijiet illi kellna ndaħluha fil-but. Qatt ma għamilna dan biex nixtru l-armi jew il-munizzjon. Kull darba li gvern Laburista daħħal idu fil-but tagħmel dan biex Malta seta' jkollha l-banek tagħha, l-entitajiet tagħha, l-azzjendi tagħha illi jrendu għall-poplu tagħna. Biex bnejna l-aqwa servizz soċjali illi hemm madwar l-Ewropa, biex bnejna t-toroq, biex bnejna l-iskejjel, biex bnejna l-infrastruttura, biex bnejna l-portijiet ta' pajjiżna, biex it-tfal tal-ħaddiema tagħna seta' jkollhom l-opportunità illi jibqgħu jistudjaw, biex iż-żgħażagħ tagħna setgħu jispeċjalizzaw f'Malta u f'barra, biex ridna il-pjaga tan-nies qiegħda u bla xogħol. Dr. Abela stqar li dan huwa l-moviment tal-bidla, il-bidla li titwettaq ta' kuljum u tinħass f'ħajjet in-nies dan fil-waqt li wiegħed li dan il-gvern se jibqa' jagħmel ħiltu kollha sabiex jilħaq lil kulħadd kif dan u il-moviment tal-umiltà. Moviment mibni fuq il-progress li se jkompli jġib il-futur kif huwa l-moviment tal-ħelsien li ġab il-paċi u l-progress u li joħloq il-ġid għal Maltin u l-Awċin. Aħna nibqgħu il-moviment tal-bidla, bidla illi nwettqu magħkom ta' kuljum u li tibqa' tinħass fil-ħajja ta' kull wieħed u waħda minnkom. U jekk hemm imqar persuna waħda li waħda
li sallu madna illi ma lħaqniex bir-riformi u l-bidliet li flimkien irnexxilna wettqu, jien se nibqa' nagħmel ħilti kollha flimkien magħkom biex nilħqu lil kulħadd, tanka jekk inkunu qed nitkellmu dwar persuna waħda li hija vulnerabbli. Ħbib tiegħi aħna kburin li aħna l-moviment tal-umiltà mibni fuq il-progress li ġibna li qed inġibu u se nkomplu nġibu riformi kbar illum u fil-futur. Aħna il-moviment veru li ġab il-ħelsien veru f'dan il-pajjiż, il-ħelsien li tagħna il-paċi u l-progress, il-ħelsien li tagħna tanġit għall-Lawċin u l-Maltin kollha. Grazzi lilkom ilkoll. Grazzi.